is-sinodu tal-isfijiet dwar iż-żgħażagħ fejn minnhom jitkellem dwar vokazzjonijiet. Vokazzjonijiet għall-ħajja konsagrata, il-vokazzjoni għall-familja, u jagħmel referenza għal professjoni u vokazzjoni. Tidher ħafna pożittiva għaliex jgħid li numru sabiħ li jiddixxernu qabel ma jażlu professjoni jekk din taqbilx ma twemmin tagħhom. Imma jekk inħarsu lejn is-sitwazzjoni reali anki dik ta' pajjiżna, ħafna anki fl-istess skejjel tagħna isa il-drive biex ngħidlek hija aktar lejn karriera. U n-nies ishom qed jgħixu ġa klima li hemm bżonn li jkolli il-job biex ikolli l-flus, irriduhom anki dawn biex ngħixu, imma m'hemmx dik l-intenzjoni remota li wieħed jaħseb u jgħid isma' ħanieqaf, speċjalment in-nisrani. Jgħid imma jien għalfejn qiegħed hawn, għalfejn ġejt f'dan iż-żmien. X'inhi l-mistoqsija prinċipali ngħid jien, x'inhi l-missjoni tiegħi f'din id-dinja? M'aħniex qegħdin nirreferu biss għal min jemmen, għal min qed iħaddan itwemmin nisrani, imma naħseb kull bniedem f'xi ħin jew ieħor tal-istorja tiegħu jagħmel din id-domanda. Għaliex ġejt f'dan iż-żmien? X'inhi l-preżenza tiegħi f'din-dinja? Jekk ikompli jfittex fil-profond u jiskopri t-talenti lil mulej tagħh u li dan jaf li dawn it-talenti mhux biex iservi lilu nnifsu, imma biex ikun ta' servizz għall-oħrajn. Allura bil-mod il-mod u kif isemmilna l-istess dokument permezz tal-akkumpanjament ikun kapaċi jasal biex jiskopri x'inhi l-missjoni tiegħu f'din id-dinja. Kemm jekk inti nisrani u kemm jekk le, aħseb wara n-nisrani kemm irid jagħmilha minn kmieni din id-domanda. U jien nagħmel mistoqsija. Aħna l-iżżar tagħna, fil-familji tagħna, fl-iskejjel tagħna, speċjalment skejjel Kattoliċi, skejjel tal-Knisja, qed ngħinuhom biex jagħmlu din id-domanda u jagħmluha lilhom infushom il-Alla imma jien. Għalfejn qiegħed hawn f'dan iż-żmien, qed ngħix f'dan iż-żmien. X'servizz ħanati jien lill-oħrajn bit-talenti li jien għandi. U fil-waqt li wieħed jiskopri dawn it-talenti, mill-istess skoperta ta' dawn it-talenti suppost toħroġ il-vokazzjoni u toħroġ il-missjoni. Inkella nifqu biss f'karriera jew professjoni. Jiġifieri jien hemm differenza bejn ikolli impjieg li dan għall-flus, ikolli karriera biex jien nilħaq nasal x'imkien, ikolli professjoni li jew kolli hija servizz imma ikopli bl-istudju tiegħi ħalli niskopri iktar ir-realtà ta' id-dinja u forsi nistgħu nifqu u ma nsibux x'inhi il-missjoni tagħna li dejjem tirreferina għal ħallieq u għall-oħrajn.